U l-kemm il-darba llum qegħdin nitkellmu fuq materja reliġjuża mill-Gżira u Ċija ma jonqos illi nitkellmu mal-isqof ta' Għawdex. Isqof illi libes żarbun ġdid ftit tal-xhur ilu u allura illum ħadna din l-opportunità sabiex nitkellmu miegħu u naraw l-esperjenza tiegħu f'dawn l-aħħar xhur u anke lilin għax-xhur illi ġejjin. Miegħi l-eċċellenza tiegħu Don Anton Tewma, grazzi tal-li lqajt l-istedina tagħna. Insellimlek u grazzi ta' din l-opportunità. Iktar milli kollox irrid nirringrazzjak li lqajtna hawnhekk għaliex dan hu l-post fejn għal dawn l-aħħar snin ħdimt bisħieħ inti partikolarment mal-familji Għawċin. Ekku. U miegħi saċerdoti oħra kemm fl-istess żmien kif ukoll qabli. Ekku, għal-benefiċċju tat-telespettaturi tagħna aħna ninsabu hawnhekk fl-Istitut tal-Familja li semmi wkoll għall-Papa Ġwanni Pawlu Tieni b'din ir-rabta li l-Papa Ġwanni Pawlu Tieni għandu mal-Gżira Għawċija abbażi ovvjament ta' żjara li jagħmel f'din il-Gżira. F'dawn l-aħħar xhur bħala isqof ta' Għawdex, sibt dak li stennejt f'dan l-irwol ġdid? Ma nistax ngħid li sib dak li stennejt għax ma stennejt li nsib xejn, ġifieri xejn mhux fis-sens li qatt ma stennejt li se nkun f'dan ir-rwol għalkemm kif qed momenti oħra ġieli tela dan il-ħsieb f'rasi li nistajt inkun jien, però qatt ma ħsibt bis-serjetà li stajt inkun jien rajta din id-djoċesi. U allura nista' ngħid li qed ngħix ġurnata b'ġurnata l-avventura ta' xi ħaġa ġdida, ta' sorpriża ġdida u ta' diżappunti ġodda. Ġifieri bħal ħajja ta' kulħadd, il-ħajja ta' min ikun jaqdi fil-Knisja bħal ħajja ta' kull bniedem ieħor hija ġurnata b'ġurnata tgħix ġurnata b'ġurnata tipprova kull ġurnata aħna fil-Kastana nipprova nistaqsi ma xixtieq Alla minn dan il-jum, minn din is-sitwazzjoni, minn dawn il-persuni, u kull jum tipprova biex ngħidu hekk tgħix dak illi nipprietka, dak li tipprietka tipprova tgħixu għax imbagħad kulħadd dajjef bid-djufijiet tiegħu fil-ħajja ta' kuljum. Qed titkellem u tgħid ġurnata b'ġurnata, però ċertament kull min jidħol fir-rwol ta' tmexxija ikollu viżjoni. Il-viżjoni tiegħek x'inhi? Jekk ma jkollux jibniha l-viżjoni jew fassala. Aħna għandna vantaġġ ta' li m'għandekx għalfejn toqgħod tkun inventiv ħafna jew tieħu xi inizjattivi kbar, għax il-viżjoni tagħna qiegħda hemm. Differenza mill-partiti politiċi, aħna l-programm elettorali tagħna huwa wieħed, jiġi ma jinbidilx minn leġiżlazzjoni għall-oħra. Qed tifhem di huwa wieħed hu. Allura jiena nkompli nibni fuq dak li beda ta' qabli żgur li kompla u għamel ħafna ġejt fuq dak li kien għamel l-isqof Kawki u jiena wkoll hekk nipprova allura bl-istess mod inwettaq speċi dan il-programm elettorali tagħna biex insejħulu hekk li huwa l-Vanġelu fis-sitwazzjoni tal-lum, fir-realtà li għandna llum, fi żmien il-pandemija li qegħdin ngħixu, bid-diffikultà li għandhom il-bnedmin tal-lum, bl-issues, il-problemi li jinqalgħu kuljum. Ġifieri naħseb li aħna għandna dak il-vantaġġ fuq awtoritajiet oħra, fuq pożizzjonijiet oħra, forsi tal-politiċi wkoll. Però ejja nibqgħu bil-ħsieb tal-programm, il-programm elettorali. Ċertament illi minn żmien għal ieħor ikun hemm bżonn tiġdid f'kwalinkwa istituzzjoni u fil-Knisja mhux banqas, ġifieri kull hemm aspett ta' kritika x'imdaqqiet anke l-bżonn mill-lajċi u anke s-saċerdoti u mhux biss anke dawk li huma fil-qalba ta' tmexxija tal-Knisja. Ġier il-Papa nnifsu, il-Papa Franġisku, f'numru ta' ħsibijiet li għadda f'dawn l-aħħar snin, dejjem prova jitfal quddiem jew jiżra dik iż-żerriegħa għal tama ġdida, għal bidliet. Tħoss li x'imdaqqiet illi din il-bidla mhux daqstant tkun imbuttata il-quddiem bidla naturali li hemm il-bżonn li kull entità tadatta għas-soċjetà jekk għandha tadatta wara kollox. Ekku, jekk l-adattament tar-realtà tal-Knisja għas-soċjetà tagħna tal-lum iridu ngħidulu bidla, allura ngħidulu bidla, però jiena ma nħobbx insejjaħlu bidla jew tiġdid, anzi, jiena nħobb insejjaħlu sens kbir ta' realiżmu. Ġifieri jiena rrid ikolli f'moħħi u xekk u f'qalbi
dak li jixtieq il-mulej, il-Vanġelu. Fi kliem ieħor iktar sempliċi il-valuri tal-imħabba, tas-solidarjetà, tal-ġustizzja, tal-verità, tal-umiltà. U jiena rrid nistaqsi fir-realtà tal-lum, f'Malta tal-lum, f'Għawdex tal-lum, dawn kif nista' jien inwassalhom mill-aħjar li nista' biex nagħmel servizz tajjeb lil Ġesu lill-poplu Awċi fil-każ tiegħi. U allura jekk nistgħu nsejħulu programm jew pjan pastorali mhux xajr din il-laqa bejn il-valuri tal-Vanġelu u r-realtà li qegħdin ngħixu issa. Issa dan il-pjan pastorali jkun validu jew inqas validu skont il-lettura, skont il-qari l-interpretazzjoni valida jew inqas valida. Illi jiena u sħabi, s-saċerdoti b'mod speċjali, flimkien mal-lajċi impenjati, imma anki oħrajn, għax il-Knisja mhix magħmula biss minn dawk li jifrekwentawha, imma magħmula minn kull persuna li hija magħmda u kull persuna li tixtieq li għandha rida tajba. Kemm l-interpretazzjoni tiegħi flimkien ma' daw kollha, kemm tal-Vanġelu kif ukoll tas-soċjetà ta' żmienna hija reali. Jekk din hija reali, il-pjan li ser nagħmlu se jiffunzjona. Jekk mhix reali, se nkunu qegħdin nisparaw fl-arja. Viet tajt il-Vanġelu għandna ninterpretaw minn ċirkustanzi, sitwazzjonijiet li ngħaddu minnhom ta' kuljum anka fi żminijietna. Aktar milli ninterpretaw il-Vanġelu fid-dawl tas-sitwazzjoni bil-maqlub. Il-Vanġelu diġà għandu interpretazzjoni fuq is-sitwazzjoni. Jiġifieri il-Vanġelu diġà għandu xi ħaġa, għandu aħbar tajba, aħbar sabiħa fuq dak li qed ngħixu. Jekk hejx l-ixxu tal-pandemija, jekk hejx l-ixxu tad-dekriminalizzazzjoni tal-kannabis, jekk hejx l-ixxu ta' ħafna anzjani li ilhom ma joħorġu u Alla biss jaf kif jinsabu msika fis-sitwazzjoni li qegħdin fiha. Anzi nirringrazzjaw l-Alla li aħna kemm f'Għawdex kif ukoll f'Malta u x'hekk il-pandemija ma tantx ħaqritna. Grazzi mhux biss għall-ubbidjenza tal-poplu imma wkoll għall-impenn tal-awtoritajiet. Jiġifieri il-Vanġelu għandu aħbar tajba fuq dawn is-sitwazzjonijiet. Jien qiegħed nitkellem fuq sitwazzjonijiet ġenerali. Imma l-Vanġelu għandu aħbar tajba fuq is-sitwazzjoni tiegħi partikolari. Anki fuq il-fatt li jiena llejla ġejt mitlub biex nagħmel l-intervista miegħek. Jiġifieri daqshekk huwa l-Vanġelu huwa prattiku u huwa realistiku. Issa jiena sakemm din ir-realtà tal-Vanġelu li jidħol fil-ħajja ta' kuljum. Għax ta' darba Ġesu li huwa liben ta' Alla inkarna sar laħam, sar biċċa laħam bħali bħalek, allura għandu xejn tal-kull azzjoni li jagħmel il-bniedem, għandu aħbar tajba l-kull attività tal-bniedem. Once li hemm din l-inkarnazzjoni, allura l-Vanġelu verament daħal u jidħol u għalhekk il-Knisja tħoss li tista' titkellem mhux bl-awtorità tagħha, bl-awtorità tagħha sakemm hi verament il-ġisem mistiku ta' Kristu, sakemm hi tirrappreżenta tassew fl-awtentiċità tagħha il-persuna ta' Ġesu. Kieku Ġesu qiegħed hawn fostna, mhux hawn fejn qegħdin, iżda kieku ġie lura fostna f'din id-dinja li qegħdin ngħixu llum il-ġurnata, kemm 2000 sena wara, x'taħseb li tkun ir-reazzjoni tiegħu? Hija mistoqsija li nagħmel kull filgħodu jien. Qabel ma nibda fil-fatt min jisma' l-qudiesa tiegħi filgħodu jaf illi wara t-talbiet tal-fidili ngħidulhom aħna wara l-Vanġelu nagħmel dejjem talba. Nitolbu fuq is-sitwazzjonijiet li l-mulej se jlaqgħana magħhom illum u fuq il-persuni li se jlaqgħana magħhom illum. Għaliex il-mistoqsija tiegħi tkun kieku jkun Ġesu li jiltaqa' ma' dawn il-persuni. Jew kieku jkun Ġesu li jidħol f'dawn is-sitwazzjonijiet li se nsib ruħi fihom illum, kif irreaġixxi? Jien naħseb li hija mistoqsija li għandu jagħmel kull nisrani. U kull bniedem li jgħix l-awtentiċità mhux jiena nħobb ngħid mhux tal-fidi imma tal-umanità. Għaliex għax aħna kollha kemm aħna nisimgħu il xi ħadd filgħodu, għaw min jisma' minn rasu, għaw min jisma' mill-bost tax-xogħol tiegħu, għaw min jisma' mill-ideali, għaw min jisma' l-borża, x'isimhom l-andament tal-valur tal-ekonomiku kif inhu sejjer, imma kulħadd jimxi wara xi ħadd, ma ħadd li jimxi
waħdu. Ma kieku kellu jiġi Ġesu lura, x'taħseb li tkun l-opinjoni tiegħu fuq il-pandemija, fuq l-ambjent, fuq issues marbutin mal-familja u l-mod ta' l-iżvilupp tal-familja. X'taħseb li l-mod ta' kif jirreaġixxi? Dan il-personaġġ illi apparti l-aspett reliġjuż huwa personaġġ illi sammar id-dinja bi kliem, imma anke meta tħares lejn tevalwa ftit ħajtu, kien pjuttost spontanju fir-reazzjonijiet tiegħu meta iltaqa' ma' ċirkustanzi ngħidu hekk forsi li mhux mistennija bħalma niltaqgħu aħna magħhom fil-ħajja jew li mhux neċessarjament jaqbel magħhom. Allura x'taħseb li tkun ir-reazzjoni tiegħu abbażi ta' dak illi ngħidu hekk niddiskutu daqstant fuq illum il-ġurnata, forsi nilmentaw jew għandna opinjoni. Eżatt, sintendi l-interpretazzjoni tiegħi ħafna parzjali u xekk, jiġifieri ma nistax nippretendi li jiena naħseb x'jaħseb Ġesu, assolutament. Imma nipprova, jiġifieri għax inkella naħseb li nkun qed nikteb lili nnifsi għax nipprova kif jara l-pandemija. Mhix okkażjoni kbira l-pandemija skont kif naħseb jien li jara Ġesu, dejjem skont kif naħseb jien. Mhix okkażjoni kbira għalina l-koll biex inkunu iktar altruisti, biex noqogħdu iktar attenti għal xulxejn. Mhix okkażjoni kbira għalina illi nistmaw iktar, nirrispettaw iktar lill-anzjani tagħna. Mhix okkażjoni kbira l-pandemija biex nirrispettaw iktar lil kull persuna u rridu nagħtu każ ta' kull persuna. Għax inti jekk ħallejt persuna barra u fejn naf jien għall-argument dil persuna hija kontaġġata u ħallejta barra ma tajtx kasha, kulħadd fil-periklu. Hekk jew le. Jiġifieri il-pandemija qed tallimna xi ħaġa sabiħa ħafna li ilu jgħallimna Ġesu 2000 sena. X'inhi? Illi jew isalva kulħadd jew jintilef kulħadd. Jiġifieri aħna rridu nsalvaw flimkien l-attenzjoni għal xulxejn fit-tajjeb u fl-inqas tajjeb. Il-konsern tagħna għal persuni l-iktar dgħajfa. Il-mudell ekonomiku qed jgħidilna Ġesu illi mhux dejjem jiffunzjona. Mhux dejjem jiffunzjona, anke jekk ikollok ħafna flus, il-pandemija tista' tilħeq xorta waħda. Anke jekk ikollok ħafna flus, il-virus mhux se jqgħod jagħmel differenza bejn li għandi 7 zeros u bejn ieħor li għandu 2 zeros il-bank, mhux se jqgħod ma jagħmilx differenza, hekk jew le. Ġifieri naħseb li Ġesu jkompli ftit fuq is-sens komun tagħna, għax is-sens komun tagħna Alla. Sfortunatament aħna ħafna drabi dan is-sens komun qegħdin nitilfuh sfortunatament. Għaliex għax naħseb li tant aħna ibbuttati mill-imbirka ekonomija, jiena nħoss li Alla tagħna u l-flus, u xek, Alla tagħna bħalissa u l-flus. U allura kollox idur ma' din is-sitwazzjoni. Però interessanti, dak li inti tagħmel Alla tiegħek li mhux Alla veru, flok li jeħilsek jagħmlek skjav. Dak illi tagħmlu Alla tiegħek, jekk hux sigaretti, jekk hix kannabis, jekk hix mara, jekk hux raġel, jekk hux il-familja, jekk hux ix-xogħol, dak li tagħmel Alla tiegħek, li mhux Alla veru, li mhux Alla ta' Ġesu Kristu, dak jagħmlek skjav. Interessanti, ma liħor jeħilsek, jeħilsek. U allura aħbar bħal din, ġifieri jiena nħossni fid-dmir l-ewwel wieħed. Inti tinterpreta l-pandemija b'mod pożittiv. Żgur, inħossni l-ewwel wieħed imsejjaħ jien minnu flimkien ma' sħabi saċerdoti u ħafna nies oħra għax mhux monopolju tagħna, l-Knisja mhix is-saċerdoti. Il-Knisja mhix is-saċerdoti. Din iridu nneħħuha darba l-dejjem imma aħna s-saċerdoti l-ewwel. Hemm dal-ħsieb u tisem il-Knisja mhux is-saċerdoti. Ġieri u jien ukoll nammetti li ġieri inħoss dan is-sentiment li tisma' messaġġi li isek bla ma trid tintrabat magħhom, jiġri tħoss li int parti minn dak il-ħsieb bħal messaġġi tal-Papa Franġisku, ħsibijiet tal-Papa Franġisku, però mbagħad tara saċerdoti jew tisma' saċerdoti fuq il-mezzi tax-xandir jew inkella llum anke fuq il-midja soċjali jew il-quddies stess. Li tibda tgħid ma' daw qegħdin jitkellmu bl-istess lingwa, qegħdin jitkellmu fuq l-istess messaġġ. Isu bħal donnu tisma' il-Papa li qed jipprova jkun ftit mhux ħanuża l-kelma liberali, ma ftit aktar miftuħ illi jilqa' aktar feħdanu lill-kumplament. U mbagħad tiltaqa' oħrajn li huma aktar magħluqin fihom infushom u forsi bi kliemhom warbu l-oħrajn. Jien ma taħsadniex ta' din hija fin-normalità ta' kull assoċjazzjoni, ta' kull grupp, ta' kull partit, ta' kull fl-aħħar mill-aħħar il-Knisja minn barra li fihom l-Ispirtu ta' Alla li qegħdin nistennew issa f'Pentekoste,
biex nerġgħu ngħixuha din l-esperjenza qawwija. Imma fl-istess il-knisja magħmula minn nies taddemmu l-laħam, minn nies li għandhom intelligenza kbira u limitata, u xek għandhom qalb matura u immatura, ġifieri aħna wkoll is-saċerdoti. Allura naħseb jiddependa ħafna wkoll mill-esperjenza tal-fidi li nkunu għaddejjin minnha aħna, mhux biss, mill-esperjenzi anki umani li ngħaddu minnhom aħna. Jiena nsemmi eżempji sempliċi. Ġifieri jekk persuna fejn fien għexet għal żmien twil, pereżempju, fid-dubji tagħha tal-fidi. Tajjeb imbagħad sabet is-sigurezza, is-sigurtà pereżempju f'ċertu affermazzjonijiet. Fejn fien, pereżempju, setet sabet l-affermazzjoni tagħha tal-fidi fl-espressjoni esterna ta' kif niċċelebraw festa ta' Qaddis. Dak jekk tmissu dik il-festa, bir-raġun miski dak ħajqa fi kriżi. Ħajqa fi kriżi għaliex il-fidi tiegħu marbuta ma' dik il-festa. Però dik isservi, u x'hekk kif jgħid il-Vanġelu b'mod tajjeb Ġesu, dik isservi biex jien ninduna li jista' jkun jien bnejt sissa bnejt fuq ir-ramel. U jekk taqal id-dar ma nieħux qata, jekk waqgħet fi kriżi, mhux se nieqgħod imma nibda ngħid isma' naħseb illi rrid inħaffer naqra iktar fil-fond biex insib il-blat. U din l-esperjenza ta' kull bnied, kull nisrani. Aħseb wara aħna s-saċerdoti, ġifieri aħna s-saċerdoti persuni limitati, kulħadd għandu l-mod tiegħu u l-ħsieb tiegħu. U alla ħares ma jkunx hekk. Għax inkella jiena ngħidlek ħaġa waħda, jiġifieri kieku ma jkunx hemm dawn iċ-challenges anke fil-Knisja, dawn il-kurrenti anke fil-Knisja, kieku il-verità tal-Vanġelu tibqa' mistura moħbija. Ħandur ftit fuq hekk. Ejja mela le. Inti għall-inqas kont rajt li tħobb ħafna x-xogħol tal-id u kont taħdem ssib il-ħin sabiex tipprattika x-xogħol tal-id. Għadu qed jirnexxielek issib il-ħin? Bħalissa l-uniku xogħol tal-id li qed nagħmel qiegħed nipprova niġbor l-affarijiet tiegħi minn hawn biex inġor. Dak l-uniku xogħol li qed nagħmel. Però għandna ġimgħa programmata għax ma nixtieqx inħalli hawnhekk speċi mhux ordinatu mhux postu ma' xi jirġiel oħra li s-soltu naħdmu flimkien. Tibjiet u forsi ftit affarijiet ta' dawl u hemm xi affarijiet tal-ilma li rridu nirranġaw. Nieħu gost nagħmilhom. Naħseb li jiena nħobb ngħid illi Alla lil bniedem u xek taħ potenzjalitajiet enormi. U aktar ma l-bniedem jgħix dal-potenzjalitajiet, jiena nħoss li l-bniedem iħossu iktar realizzat. Jiena nibda nitħaq kultant. Jien l-ewwel wieħed li nagħmel ftit treadmill kważi kuljum, tajjeb. Imma għaliex hemm bżonn nagħmel it-treadmill? Għax minn hawn sal-Kurja, aw forsi qas kilometru sħiħ, nitla' bil-karozza. Qabel konna nimxu, jien niftakarni żgħir għall-iskola, rrid nimxi fuq kilometru. Ġi kuljum, il-fuq u l-isfel kuljum. Imma ma kienx hemm bżonn li nagħmel treadmill jew noħroġ jogging jew mmur niġri jew nagħmel sport. Interessanti għax illum il-ħajja tagħna tant ġibnija artifiċjali illi rridu nħallsu għal dak li naturali u għal dak li aħna magħmulin għalih. L-istess pereżempju, il-koppji jiena taffaxxinali di, ġifieri jiena Tagħti nkellmek ftit dwar dan ukoll għax fl-aħħar mill-aħħar qegħdin f'post fejn issir ħafna ħidma f'dan. Jiena mill żmien twil naħdem mal-koppji, għaddi naħdem mal-koppji. Tajjeb, jiġifieri għadna nagħmel counseling meta jkolli ċans nieħdu counseling għax inħoss li jgħalmuni ħafna barra li nipprova nagħtihom xi ħaġa jien. Imma intolqotni ħafna li daw fejn qabel ma kienx hemm television, ma kienx hemm tablet, ma kienx hemm mobile, kien hemm id-diffikultajiet. Jiġifieri għax daw fl-aħħar mill-aħħar dal-progress u xek ġabilna ħafna vantaġġi, mhux hekk, imma fl-istess ħin. Ħafna minn dak li kien bażiku, pereżempju, il-ftit ħin li kellha l-koppja fejn waqt l-ikel wara l-ikel biex titkellem flimkien, jew biex titlob flimkien. Llum ftejtu ma' dawk il-koppji li jitolbu flimkien. Illi kienet xi ħaġa tant importanti. Importanti mhux sempliċement hekk bħala xi ħaġa morali għax le, imma anki għalihom illi jisma' li jiġbru l-ġurnata joqogħdu ftit fiskiet, fil-kalma, fil-kwiet, fit-talb anke jekk kaljinati moħħhom qiegħed x'imkien ieħor, li toqgħod tirrilassa ftit bikwi, illum ma jagħmilha ħadd il-biċa. Għandna ċans għalija. M'għandniex ċans. Imma x'tagħmel imbagħad? Imbagħad issib counselor itteħ 60 euro u 70 euro sal nofsija biex tagħmel biċċa xogħol bħal din, biex toqgħod titkellem mar-raġel jew mal-mara. Hekk jew le. Veru, ekku. Hekk jew le, hekk qed nagħmlu. Jiġifieri din ara fiex waslitna d-dinja ġi dawk il-bżonnijiet li aħna traskurajna jew li aħna nħallsu għalihom. Imbagħad titħallas għalihom. Jiġifieri interessanti, jiġifieri nimur għax-xogħol. Tajjeb, naħdem nistinka jkolli l-flus, imma b'dal flus jien imbagħad irrid nipprova nirrepara, nirranġa, nfejjaq il-problemi li qed noħloq minħabba il-ġirja wara l-flus. Tajjeb ħafna. Fi ħafna ħsieb x'taħseb di. Tajjeb ħafna, imma mhux hekk, ġifieri Ħafna ħsieb. mhux daqshekk sempliċi għax iktar komplessa sitwazzjoni.
Imma naħseb Meta tkissira dak huwa kif jgħidu l-bottom line huma sistemi li aħna rridu noqgħdu attenti għalihom x'aħna nagħmlu. Wasalna kważi fl-aħħar. Kif ukoll insaqsik kemm ilek saċerdot. L-aktar mument jew ċirkustanza illi sorprenditek. Jew individwu. Jeħsibtek li se tistaqsini l-iktar momenti meta tkun kontent bħala saċerdot. Ħan nirrispondi kat tnejn. Nsaqsihomlek mela. Alright, għat-tnejn ħan nistaqsik. Ħanibda minn di għax din mill-ewwel mort preparat. Suppost jien insaqsi jew int. Alright. Imma għal-darba ġifieri għal-darba nagħmel nieħu l-inizjattiva jien. Insomma. Ok, jiena l-ikbar kuntentizza tiegħu naħseb li ta' kull saċerdot bis-sens. Meta tara bniedem iktar kuntent, iktar fil-paċi. Aħna għandna l-idea li Ġesu Kristu meta jiltaqa' miegħek jew meta jiltaqa' mal-bniedem se jabbik b'xi ħafna piżijiet, imma hija perċezzjoni totalment żbaljata tajjeb li forsi kultant aħna stess bħala Knisja għaddejna. Mhux veru xejn. Ġesu Kristu meta tiltaqa' miegħu jgħinek tieħu n-nifs, tajjeb, jiftaħlek il-pulmuni, jagħtik ċertu mistrieħ, ċerta paċi li inta qabel qatt ma tkun esperjenzjajt. U għana dan, jiena din l-erġ tiegħi, din ix-xewqa kbira li għandi, illi iktar nies, tajjeb, jiena lija l-fidi mhix dmir tal-bniedem, illi temmen mhix dmir, imma hija dritt, hija onur, hija dritt. Li inti temmen, inti qed takkwista xi ħaġa kbira, imma qabel ma takkwistha, inti ma tkunx taf x'inti titlef. Bħal meta xi ħadd jgħidlek isma' dak ir-ristoranti kull tajjeb fih ta' u jiena mhux tas-soltu, mhux tas-soltu, jiena joġobni tas-soltu. Imbagħad mhux dak tgħid il-laħwa x'kont qed nitlef. X'kont qed nitlef, kemm hu tajjeb dak ir-restorant. U ma tbidlux. U jien ngħidlek li Ġesu Kristu hu simili ħafna għal din l-esperjenza marbuta mal-ikel. Meta inti dduqu tas-sew, inti tgħid x'kont qed nitlef jien. Min għalija li tgħix aħjar mod ieħor. U l-iktar sorpriża, l-iktar sorpriża. Sorprenditek hekk. L-iktar sorpriża kien hemm diversi sorpriżi fil-ħajja tiegħi ta' Assis. Diversi, kemm hawn kif ukoll barra. Pereżempju, sorpriża kbira tkun għalija, pereżempju nkun qiegħed nitkellem ma' koppja tajjeb u forsi tagħmel 6 xhur 7 xhur timxi magħhom u nkun qed nibda naqta' qalbi ngħid lesta. Mhux se jirnexxielna. Imbagħad tinqala xi ħaġa, tiġri xi ħaġa hekk u daw jiġu jgħidulek isma' Don Anton aħna ddeċidejna ta' u inti tgħid minn lesti jgħidlek isma' aħna ddeċidejna li għal xulxejn li verament ħajtna jiena dak il-ħin jiġifieri ma jkollejx kliem ieħor ħlief li ngħidlu grazzi mulej jiġifieri tinduna li ma tkunx waħdek. U din hija esperjenza li aħna li min jaħdem f'dawn il-caring profession, jiġifieri meta taħdem man-nies, jiġifieri ħafna minna jkollhom esperjenza bħal din. Issa min jemmen jinterpretaha mod, min ma jemmix jinterpretaha mod ieħor. Imma jiena li huma verament sorpriżi sbieħ. Diżappunti jkun hemm ukoll. Ġifieri anzi, jiena nħobb ngħid li l-ħajja tagħna hi taħlita bħal ta' kulħadd. Don Anton, għaxek tħobb li jsejħulek. Thank you. Nirringrazzjak ħafna li l-qajt l-istedina tagħna li l-qajtna hawnhekk kważi din nistgħu nsejħula darek għaliex għal numru ta' snin ħdimt fuq li ħdimt f'dan il-post ma' numru kbir ta' familja u ċin u tisma' wkoll ħafna tifħir mhux għax fuċċek ta' nies li int moħrajn tajtuhom lajnuna sabiex jibqgħu għaddejjin fil-ħajja tagħhom. Ekku din hija d-dar mhux biss tiegħi imma waħda jiena nsertajt bħalissa hawnhekk qabli kien hawn miegħi hawn nies oħra jaħdmu, ġifieri nittamaw illi jsir il-ġid għax aħna l-iskop tagħna wieħed biss illi l-bniedem ikun aħjar. Grazzi ħafna li l-qajt l-istedina tagħna u jalla jkollna okkażjonijiet oħra ħadd biex ħafna nitkellem miegħek, konna okkażjonijiet itwal sabiex nissoktaw bil-diskussjoni tagħna u darbora forsi staqsi iktar int tajjeb. Ok, grazzi. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna mill-qalb. Ħanamlu waqfa qasira riklami u kif niġu ser inkomplu nduru Għawdex u naraw ir-rabta speċjali li Għawdex għandu mar-reliġjon Kattolika Nisranija.